Il-Gvern irid li l-mekkaniżmu preżenti tal-kumpens għall-għoli tal-ħajja u l-validità tiegħu jiġu diskussi fil-laqgħa li jmiss tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Ħabbar dan il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela l-erba' filgħodu fil-Parlament meta kien qed iwieġeb domanda supplementari. Fil-fatt il-Ministru Abela tenna li dan qed isir sabiex il-Gvern iżomm mal-weda tiegħu tal-Baġit tal-2022 e kif il-Ministru għall-Finanzi kien tenna li l-mekkaniżmu għall-kumpens għall-għoli tal-ħajja għandu jiġi aġġornat u joffri l-ola kumpens lil minu l-aktar mill-qut. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali spjega wkoll kif il-mekkaniżmu kurrenti maqbul mill-imsieħba soċjali u l-unions sa mis-snin design u sabiex dan jiġi revedut dan għandu jkun diskuss mill-aktar fis. Diskussjoni li jiena nixtieq li tibda kemm jista' jkun malajr, jekk jista' jkun anki mill-laqgħa li jmiss tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali biex nisimgħu ftit anki isħab soċjali għall-inqas l-ewwel reazzjonijiet tagħhom għal dak li ġie mħabbar. Intant il-Ministru Carmelo Abela tkellem dwar il-mekkaniżmu tal-għoli tal-ħajja għal familji vulnerabbli li wkoll kien inkluż fil-Baġit tal-2022. Hawnhekk il-Ministru tenna li dawn id-diskussjonijiet għandhom iseħħu fih dan l-MCSD. Iva nħoss li anki fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali irridu nagħmlu l-analiżi din id-diskussjoni biex familji vulnerabbli, speċjalment jekk għandhom xi ħadd li qed jaħdem din ukoll tkun diskussa biex naraw il-kejl u x'mekkaniżmu jista' jintuża minħabba l-għoli tal-ħajja.